servizzi għal ħadd ħliefek. Natukom merħba għat-tieni staġun. L-lum bdejna niffilmjaw it-tieni staġun ta' din is-sensiela ħadd ħliefek. Nixtieq nirringrazzjawkom ħafna tal-feedback fenomenali li kellna dawk il-persuni li għamlu kuntatt magħna wara l-ewwel staġun, kemm irrelatajtu ma' sitwazzjonijiet illi konna qegħdin niddiskutu hawnhekk propju minn din il-kamra tal-podcasts, minn poddati differenti li kellna. Relatajtu, ċempiltu hawnhekk id-Dipartiment ta' Fita. Sirtu tafu ħafna aktar dwar dawn is-servizzi u ħafna minnkom li segwejtuna wkoll użajtu is-servizzi ta' Fita. So dik hija xi ħaġa illi lili u li dan it-tim ħelu ta' nies li hawn anka wara dik il-lenti li qegħdin tarawha bħalissa. Dawn huma nies illi qed jaħdmu qatih sabiex inkunu nistgħu inxerdu il-kelma, nqajmu ħafna iktar għarfien dwar dawn is-servizzi biex inkunu nistgħu ntejbu il-ħajja ta' ħafna persuni. Allura, grazzi ħafna tal-li bqajtu s-seguna, kien hemm ħafna persuni wkoll li għamlu share, ix-share jgħidu ġifieri qassamtu il-poddata li konna qegħdin nagħmlu aħna biex dak li jkun qassam il-kelma wkoll. So, proset u grazzi ħafna. Għalhekk, illum ħanibdew format kemm xejn differenti għal tieni staġun tagħna ta' ħadd ħliefek. Ħanżommu l-istess isem, naturalment, l-istess kamra. Imma ħankunu one-to-one, ġifieri ħankunu jiena u persuna oħra li ħajkolli bil-qiegħda miegħi hawnhekk fl-istudju tiegħi. U ħankunu qegħdin niddiskutu suġġetti kemm xejn naqra iktar forsi intimi, stejjer personali wkoll. M'għandniex letteralment stampa ċara ta' kif ħankunu minn ġimgħa l-oħra, però ħajkollna guests differenti ta' suġġetti varji, ġifieri maħniex ħanejdu mela ħajkollna dejjem hekk suġġetti varji illi ħajvarjaw bejn professjonisti, persuni bistejjer personali, intom jekk tridu illi kien hemm uħud minnkom ukoll li għamiltu kuntatt magħna u ġejtu bil-qiegħda magħna hawnhekk fl-istudju tagħna. Ħaġa oħra ħelwa, jien qed nipprova nwieġeb il-kulħadd anke fuq il-mezzi tal-medja soċjali tiegħi, fuq il-pjattaforma tiegħi, qed tagħmlu kuntatt miegħi u qiegħda nirreferikom ukoll anki għal Fita. Nittama illi nkun rajt il-messaġġi tagħkom kemm jista' jkun nara li ma nħallix messaġġi barra, ma kien hemm ħafna persuni li jużaw servizzi differenti li toffri Fita, bħal pereżempju il-kiri ta' apparat, il-Fita Friends Club, kemm qed isir ġid mill-Fita Friends Club. Ħanitkellmu ħafna aktar dwar dan propju mal-mistiedna illi għandi miegħi hawnhekk fl-istudju tal-podcast ta' ħadd ħliefek. Illum għandi ħabiba personali tiegħi. Jiġifieri waqt il-produzzjoni kont qed ngħidilhom illi nixtieq nistieden ħafna il-Franceska Farrugia illi hija counselor ukoll. Fran, kif int? Mhux ħażin, l-ewwel qed nispera li anke inti tinsab tajba, sabiħa bħal dejjem, Lara. Grazzi ħafna. Sabiħa bħal dejjem. Intu wkoll, grazzi immens. U proset ta' dan il-ġid li qegħdin tagħmlu. Mhux vera. ħafna din nolqtu nies differenti u tiskanta il-bżonn li hawn. Jiena s-sodisfazzjon tiegħi meta joħroġ kull episodju, pereżempju aħna dawn l-episodju joħorġu kull 15. Kull meta joħroġ episodju ngħid il-laħwa, il-qatna familja oħra, il-qatna persuna oħra. L-importanza tal-podcast u l-mezzi tal-medja. Għax tiskanta, eżempju Lara, storja tiegħi tista' tmiss persuni differenti u tiskanta l-ġid li qed isir. Ġifieri proset tassew. Mhux jien. Proset podcast. In-nies li jaħdmu hawnhekk il ħarġu bil-idea jien team effort. Kont ix-xurtijata għax meta ċempluli biex nagħmel dal-podcast ħassejtni vera privileġġjata, vera lucky. Bir-raġun. U vera happy naħdemha. Edda nitkellem fuq il-kuntenti ta' x'qed ngħidlek kemm jien happy kemm nieħu pjaċir meta niġijaw. Kemm importanti illi kollna naħseb li ktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħna ta' kuljum illi għandna ħafna abiltajiet, għandna ħafna affarijiet oħrajn li forsi m'aħniex daqshekk qabbli illi nagħmluhom. Kulħadd mhux għalfejn nitkellmu fuq persuni b'diżabilità jew inkella xi impairments oħra, però
għal-raġuni li xtaqtek illi tiġi mpoġġu bil-qeda unek, apparti li nafek ovvjament fil-ħajja personali tijak, inti mamma, għandek tifla da zaħira, xieġmil, God bless her. So nirrelata ħafna miegħek fejn jidħol il-mamihood u titlaħaq ma kollox, għandek business personali tijak u koll li qiegħda tirranja ħanki. Għed meċċieħu koll anka bħala mami, pero mbagħad hemm l-element professjonali tijak bħala counselor u edukatriċi wkoll. Eżattament. Ejdin nafti dwarek. Lara meta titkellem qed nirrealizza kemm m'għandix kwid f'ġismi. Ejju. Sabiħ tal-ħajja. Minn ħaġa l-oħra, ma apparti minn dan kollu fil-counseling aħna niltaqgħu ma' nies differenti, babiltajiet differenti. Imma is-sabiħ ta' dan kollu li aħna naraw kull persuna x'għandha speċjali. Ġifieri jiena forsi għandi kapaċità u inti Lara għandek kapaċitajiet oħra. U niltaqgħu ma' ħafna nies sfortunatament li jkunu qegħdin jesperjenzaw is-solitudni. U għal ħafna raġunijiet nesperjenzaw is-solitudni jista' jkun forsi ma jħossuhomx parti mill-gruppi għal raġunijiet varji. Maħniex qed nitkellmu fuq persuni b'diżabiltajiet jew inkella anzjani f'kulħadd. Sfortunatament fil-ħajja tagħna niltaqgħu ma' ħafna nies li l-ħajja kapaċi tkun kifra ħafna magħhom. U ġieli jkollok kamra mimlija nies. Ħajja impulsiva b'familja kbira ta' nies madwar u xorta tħossok waħdek. Ħafna dik narawha ħafna. U għalhekk minn età bikrija ġifieri anke sa ħadd tidħol ukoll element ta' edukattiv għax jiena wkoll għalliema. Importanti li minn età żgħira kemm importanti, jiena nenfasizza ħafna l-iskola hija importanti ħafna, imma li nallokaw ħin matul il-ġurnata fejn naraw il-well-being ta' dawn it-tfal tagħna u l-importanza li ikollna aktar. Kemm tollina għal-mikrofonu, Franċeska, ħan nisimgħuk naqra iktar. Aktar il-fuq tajjeb. Kres u viċin tiegħek? Soltu tant kemm jien twila. Vera, twila, Franċeska, vera. Res u viċin tiegħek, proset. Tajjeb. Li kemm importanti minn età żgħira ikollna dawn il-gruppi li niffukaw fuq il-well-being ta' tfal. Ġifieri anka. Inti qed tgħid li l-iskola pereżempju nitgħallmu soġġetti kollha, imma mbagħad affarijiet bażiċi bħal dawn. Fejn hu l-well-being ta' tfal tagħna? Sfortunatament aktar ma jgħaddi żmien qegħdin nindunaw kemm is-saħħa mentali qiegħda tbati. Min età bikrija. Di qegħdin narawha, ma nafx forsi fl-era li qed ngħixu fiha bħalissa. Tfal jgħidulek jiena qed imbagħti b'anzjetà kbira, ma jkunux iridu jattendu l-iskola. Qegħdin impoġġu ħafna aktar pressure fuq l-iskola. Orrajt, bħala liema nerġa' nenfasizza li hija importanti. Importanti li jkollok għarfien biżżejjed biex iwasslek għal ħajja ta' kuljum. Imma sfortunatament bil-ħajja maġla qegħdin ninsew li qudiemna għandna tfal bil-bagalja tagħhom, bid-diffikultajiet tagħhom Lara, dawn jista' jkollhom problemi b'separazzjoni pereżempju d-dar, jew problemi ta' saħħa. Sfortunatament mir-riċerkaturi li jkollna tfal li jitilfu eżempju l-ġenituri minn età bikrija. Għaldaqstant għalhekk għandna bżonn in-nies professjonisti bħal counselors, għalliema, l-SMT members, meta ngħid l-SMT members jiġifieri l-kapijiet tal-iskola, l-assistenti kapijiet li jiġbdu ħabel wieħed Lara u jgħinu skont id-diffikultà li niltaqgħu magħhom għax l-iskola komunità. Ekku, nixtieq nfaħħar semmejt il-dipartimenti tal-iskejjel, nista' nfaħħar ħafna skejjel li qed jagħmlu kuntatti magħna wkoll għaliex qed jużaw dawk forse tista' turina ftit dawk is-signs hemmhekk. Huma tal-ġen. Immens, illi dawn l-iskejjel edukattivi qegħdin jinkludu wkoll anke fis-sistema, anke wara li raw il-podcast tagħna wkoll qegħdin idaħlu ħafna iktar inklużjoni ekkurina. Proset Franċeska l-modella tagħna hekk ara sakemm karaħan qabbatkom il-ġuħ. Eżatt. Inti l-fatt li għandek it-3D printing hawnhekk. Mela għandna tfal li forsi jew adulti li forsi għandhom visual impairment u anka l-fatt li għandhom it-3D
it-tactile, mela jistgħu jħossu. Għandek il-braille ukoll, ġifri qed jaqraw dak li qegħdin iħossu. U apparti minn hekk, anka din importanti ħafna li fl-iskejjel, pereżempju, mhux skejjel biss, anka f'dipartimenti, f'restoranti, id-djar tagħna. Dawn it-tabelli. Speċjalment pubbliċi għalhom. Eżattament, dawn huma tabelli li għandek it-3D mela jistgħu jħossu, għandek il-braille mela jistgħu jaqraw. Ġifieri din faċilment titwaħħal l-ara. U wara kemm ħankunu qegħdin nolqtu nies differenti. U din is-sabiħ tagħha li ħadd ma jħossu left out. Jiena din enfasizza ħafna l-ara, ġifieri anke eżempju tfal. Ġibtilna burger. Burger, ħanqabbaskom aktar ġu. Ħan qed nifilmjaw fil-għodu. Il-fatt li huma mela iħossu. Qegħdin anke nenfasizzaw fuq il-cognitive li l-abiltajiet u mhux neċessarjament eta żgħira jistgħu jkunu ikbar fl-età. Isma' fren laqbadni diġà fuq il-braille. Minn ħaġa l-oħra. Iva, niddevjaw nara, ma ħanprovaw nżommu naqra mal-istruttura. Mela, peress li semmejt il-braille diġà, kemm hu importanti inti bħala terapista, bħala counselor, illi persuni b'ċertu diżabiltajiet, illi llum qegħdin nitkellmu bħalissa fuq qed nitkellmu fuq pereżempju diżabilità illi hemm impairment illi ma jistgħux jaraw persuna nieqsa mid-dawl. Kemm importanti li daw il-persuna jkollhom l-għodot neċessarja sabiex naturalment ikun jistgħu jkomplu bil-ħajja kuljum. Ħafna Lara, ħafna. Jiena bħalissa tinpoġġi l-perspettiva tiegħi bħala liema wkoll. Mela immaġin għandek klassi ta' tfal u għandek forsi student jew tifla li għandha nuqqas ta' dawl. Mela inti l-fatt li qed iddaħħal l-għodda neċessarja fit-tagħlim, eżempju għandek klassi edha issegwi ktieb qed taqra bħalissa tiġuna ħafna kodba f'moħħi, għandek l-istudent ieħor li qed juża l-istess tekst imma għandu l-braille. Mela jekk l-allima indunat li tal-istudent għandu diffikultà li forsi ma fehmx kelma, faċilment tista' tgħid il-kelma, eżempju ġnien, ċikkulata. Allura f'dan il-każ hawnhekk qed ikollna aktar inklużjoni. Aħna nenfasizzaw ħafna li tfal tagħna u forsi min għandu b'diżabilità ikun indipendenti, imma kemm aħna n-nies tal-madwar qegħdin nagħmlu dan possibbli. Għaliex jiena din tweġġani ħafna Lara li bil-kliem ngħidu ħafna affarijiet u kemm qegħdin nagħmlu affarijiet, imma eżempju fita l-ġid li qiegħda tagħmel li qegħdin naraw neċessarjament kull persuna x'għandha bżonn. U hawnhekk importanti wkoll insemmu Lara li kull persuna hija unika. Mhux hekk? Il-bżonnijiet forsi tiegħi mhumiex il-bżonnijiet tiegħek Lara. U inti il-fatt li għandek dawk l-istudenti ġew ferħanin l-iskola. Xi tkun il-forma tal. Kemm importanti ma li jekk għandna pereżempju fita għandhom il-kiri tal-għodda. Eżatt, ta' ħafna għodod differenti li ħajassistu naturalment mhux għal min għandu problema bid-dawl jew nkella affarijiet oħrajn, però fil-verità huma problemi xejn għaliex din l-għodda qed tagħti ħafna għajnuna u ħiliet oħrajn. Imma kemm huwa importanti illi il-kumplament ta' tfal tal-klassi jkollhom aċċess ukoll għal din l-għodda? Ħafna. U anka l-allima ġifiri isiru ħafna seminars importanti neċessarji fl-iskola kif nalmu l-Mezz, kif nalmu l-Malti. Imma din tkun ħaġa interessanti li kollok l-allima wkoll kapaċi jaqraw il-braille. U apparti minn hekk it-tfal l-oħra, ġifiri it-tfal l-oħra anka jistgħu jifmu eżattament il-ħabib tagħhom. Ma dik kif taħdem is-sitwazzjoni jekk għandek persuna b'visual impairment pereżempju, l-LSC irid ikun jaf il-braille? Jiena inħoss l-klassi kollha għandha tkun intiża fiha, alright, ovvjament l-LSC ħadd aktar ħin skont jekk tkunx one-to-one jew forsi shared. Immint il-fatt li għandek studenti daw it-tfal jieħdu pjaċir, jiġi ikollok allokat ħin fil-ġimgħa, aħna jkollna eżempju is-suġġetti timetable mela flok għandek mezz, alright, ovvjament il-mezz ħajsir ikollok ħin allokat, nitalmu l-braille flimkien. L-ewwel nett hemm is-sens ta' komunità, imma apparti minn hekk inti il-klassi kollha tallima l-użu tal-braille u finalment, aħna x'nafu x'ħajjiġri Lara forsi pitada
xaħat ikollu bżonnu. Eżatt. Ġifiri mineta bikrija, mineta zaħira. Ġettejt inti li tagħti referenza mal mhux għalfejn jitgħallmu l-brejl kollu. Imma referenza ta' x'inhu l-brejl. Anke eżempju, bdejna nuru dawn it-tabelli. Għalix le, tal-limhom kif jaqraw. U hemm is-sign language ukoll hemm ħafna affarijiet. Eżattament, l-università kien ikun hemm study units fej eżempju jiffukaw fuq il-lingwa tas-sinjali, ġifieri għaliex le. Jiena nemmen li anke issa li qed insir iktar intiża fuq dan is-suġġett, nemmen kemm hawn importanza u kemm hawn nuqqas tarfin sfortunatament. In-nies jaħsbu li għax forsi ikollok in-nuqqas l-abilta li tara, mela m'għandekx dritt tkun indipendenti, dawn kapaċi jagħmlu kollox. Kapaċi jagħmlu kollox, kapaċi. Xaġa li vera tal-limta kemm ilni naħdem ftit hawnhekk jiena qed nirrealizza li qed nitqama ħafna persuni kemm għandhom u kemm huma żbieħ l-abiltajiet żbieħ tagħhom jaffaxxinawk u japprezzaw l-affarijiet li ta' madwarna. Ġifieri imma għalhekk dik il-kelma sens ta' komunità faċli tajda imma kemm vera din nipprattikaw għal-ara. Hawnhekk iva, Hawnhekk fita iva ħafna. Hawn il-fita Friends Club pereżempju. Din nixtieq li nitkellmu fuqha fid-dettall għara il-fita il-klab li qed jintaqgħu dawn il-ħbieb. Forsi ġewaw primarjament, forsi. Stranġiri. Kollu qasja fil-xulxin. Imma fil-verità, dawn forsi esperjenzaw is-solitudni fil-ħajja ta' kuljum. Jistaw, Lara, by the way, rridu nsemmu li dawn jistaw iċemplu għal kwalunke, ma aħna ħaniffukaw fuq il-friendship bħalissa, fuq il-ħbiberija, dan il-klab. By the way, hemm grupp ukoll fuq Facebook li jistaw jikkomunikaw bejnietom, imma l-fatt li jiġu organizzaw xi attività bejnietom, bagħtu xi messaġġ il xuxin. Isma' fejn ħammorru llum x'ħan organizzaw. Ekku. Mela ma ċanna solitudni hawnhekk dan qed jagħmel ġid kbir Lara, ġifieri l-ferħ li tara f'dawn it-tfal adulti li qed iħossuhom parti minn xi ħaġa li inti tħossok involuta. Lew kultant jekk inti tkun għaddej pereżempju minn sens ta' solitudni. Kollox jibda jiġi affettwat, il-mod ta' kif tinterpreta ruħek, ix-xogħol, kif tinterpreta ruħek mal-ħbieb, kif titkellem, illa li ikun hemm sens ta' dwejja interna. Ħafna. Allura ġifieri qegħdin ngħidu aħna li minn sempliċement idea żgħira u ħelwa. Ħafna. Il-Fita Friends Club. Il-persuna qed ittieħ raġuni biex pereżempju wara 5 ijiem xogħol jew matul il-ġimgħa naqsmu l-ġimgħa nintaqgħu ftit jew sempliċement nagħmlu komunikazzjoni mux kulħadd babiltajiet differenti naturalment. Ma l-lum għaw għodot li anki jistaw jinkrew minn hawnhekk stess, jew inkella nalmukom aħna hawnhekk bħala fita kif nużaw l-od danka li għandkom, per eżempju mobiles partikolari li għandhom accessibilità. U rridu nsemmu wkoll il-local councils ukoll jistgħu wkoll javviġinaw il-fita biex anka jidħlu fil-kunsilli differenti, jekk eżempju għandek nies avvanzati fl-età jridu jitalmu l-mobile, mela għandek 50 sena il-fuq. Mela dawn jistaw jiprovdu dan is-servizz. Ġifieri għajnuna fita qed tagħmel ħafna ġid. Isma' għandna ħafna anzjani qegħdin jintaqgħu jagħmlu ħbieb meta jiltaqgħu mill-outreach ukoll. Ġifieri il-Fita Friends Club apparti li taħdem anke hawnhekk ġewwa fita l-persuni b'diżabilità. Fl-outreach jintaqgħu l-anzjani fil-komunitajiet anka diversi. Anka fil-konsilli lokali wkoll. Jagħmlu ħbieb u jibqgħu bil-kunta di vera ħelwa, di vera sabiħa. Ġifieri ara l-ġid u dejjem qegħdin nerġgħu nolqtu Lara is-sens ta' komunità. Ekku. Is-sens ta' komunità. Anka persuni, per eżempju, nitkellmu fuq anzjanità, ġifieri ħafna minnhom ikunu romol ta' dik l-età. Jerġgħu jsibu sens ta' ħbiberija. Jew forsi fejna fina xi relazzjoni oħra qatt mu tard biex tibda relazzjoni. Hawnhekk nerġgħu insemmu Lara kemm l-individwu faċli jesperjenza li jħossu waħdu, li ma jħossux parti minn grupp. Sfortunatament. Ma dijax tkun f'moħħna jew għax is-soċjetà ġibna hekk. Fil-verità nispiċċaw li naraw eżempju anke anzjani li jkollhom jinħass dak il-bżonn li jridu jkellmu lil xi ħadd. Inti xi kultant
Alright, meta. Isma' ħana naraw hawnhekk kemm iċemplu lna nies fuq it-telefon ikunu jixtiequ jgħidu kelma Da bħal meta eżempju kont insegwi in-nanniet tiegħi imur inżurhom ma jkunux iridu jifqu jaħasra jitkellmu miegħek u jgħidulek x'għamlu x'għamilt. Imma fil-verità inti tkun maġla nan ħammura salli l-ħin, rid nitlaq. Imma fil-verità il-ħajja tanti maġla, imma dawn is-servizzi anka fil-kunsill lokali mela għandek grupp ta' anzjani qegħdin jintaqgħu nies avvanzati fl-età u saru ħbieb. U qed jitgħallmu fl-istess. U qed jitgħallmu mela kif jużaw il-mobile, kif jużaw it-teknoloġija x'illum qegħdin ngħixu f'ħajja li bil-fors trid tuża t-teknoloġija. Intervistajt anke persuni wkoll anke f'din il-podcast fejn pereżempju kelli marra partikolari illi kienet qalt li jiena raġel tiegħi meta kien għadu ħaj kien jħossib kollox id-dar. Ġifieri qegħdin ngħidu fejna fjena. Sempliċement tikkonnetti għal Netflix. Kontijiet, televiżjoni, kollox. Meta jiġi nieqes il-partner li naturalment isma' ħana jiena naraw anke f'relazzjonijiet ikollok relazzjoni fej wieħed ikun in charge ta' ċertu affarijiet. Eżatt. Jien meta nġi assiju no affarijiet li għamel Nil ngħid bħali. Laqqas biss naf fejn poġġihom ċertu affarijiet Bħali pereżempju, Lara. fimt? Ngħid imma jien x'nagħmel mingħajru, mbagħad inċempilu ngħidlu statejni naqra fuq għad il-ħagġi jgħid li għadek mata mhux biċċajt qed Ngħidu ngħidlek. l-affarijiet for granted. Ġili anka biex inqabbad pereżempju fejn fjena konnessjoni ta' minn televiżjoni għal xi satellita pereżempju. Ma kunx naf kif nagħmel. Kemm nifmek. Tifhimni x'inhi. Le, Ġifieri mhux għax anzjani biss, kulħadd ikollu kulħadd. daw diffikultajiet. Issa immaġina inti tiġi l-fita Friends Club, l-anzjani tagħna illi jitlaq ilhom l-imħabba ta' ħajjithom u mbagħad jispiċċaw uħossu li Waħedhom. d-dinja qed tikrolla. by the way, di l-ispeċjalizzazzjoni tiegħek inti Ej, counselor issa- speċjalizzata fuq Issa la bereavement. missejt li fuqa. Tapjajtlek nafu ajwa. Ġifieri id-dinja tagħhom krollat kompletament. Ġifieri ma nafx nagħmel ċertu affarijiet tiġi tħossok useless. Loneliness useless. U mbagħad għandek pereżempju ħbieb tinqata ma rid naf bħat element ta' depression, is-saħħa mentali. Ħafna Lara, inti. Issa hekk badna ma' suġġett li huwa close to heart ħafna. Mela sfortunatament kemm nies kbar fl-età li jitilfu their loved ones, imma jista' jagħti il-każ li anka tfal jew adolescenti jistgħu jitilfu nies daqshekk viċin tagħhom. Ekku, m'hemmx ta' fuq il-ħaġa. Issa jagħti il-każ li dawn qed jesperimentaw telfa. Hemm telfa kbira f'ħajjithom, hemm forma ta' grif. U anka l-fatt kif ħatkompli l-ħajja tagħhom, jiġifieri qishom jitilfu d-direzzjoni kif ngħidu. Issa, f'każ ta' gruppi bħal fita Friends Club, mela għandek dawn il-gruppi li forsi hemm xi ħadd minnhom li tilef il-mama, l-papa tagħhom, u qed jiġi f'dan il-grupp qed jingħaqad. Mela huma kellhom telfa, sense of belonging tagħhom intilfet. Imma f'dan il-grupp qed jerġgħu jibnu is-sens ta' identità. Sfortunatament Lara meta jkollna loss, meta jkollna telfa ta' xi ħadd daqshekk każiż, inti titlef int min int. Jekk jiena kon daqshekk viċin tal-mama tiegħi pereżempju jew tal-papa u issa m'għadux viċin għax tlifnieh miet, mela Franceska ħnu eżempju fuqi, Franceska kif kienet ħadd inbidel. Issa hawnhekk ħanerġa' mmurlek fuq l-visual impairments pereżempju, forsi persuna li għaddit eżempju ħansemmi t-sija tiegħi, jiena t-sija tiegħi kienet mardet u kienet tilfet l-abilta li tara minn għajn waħda minnhom. Ġifieri din twildet tara, ġifieri kabret il-lulieda, kella l-ħajja tagħha magħhom u din tilfet l-abilta li tara ma' żmien. Allura hemmhekk hemm is-sense of loss. Ġifieri bereavement, il-kelma grief hija vasta ħafna. Għaliex jista' jkollok telfa ta' meta jkollok imwiet fil-familji, ma jista' jkollok a loss. Inti forsi kont kellek l-abilta li tara kompletament, imma ġara xi ħaġa fil-ħajja tiegħek u tlif din l-abilta. Imma illum, grazzi wkoll għall-fita, tant għaw servizzi u anka il-fita, il-Friends Club,
li qed jerġa' jkun hawn a sense of belonging. U anke l-fatt kemm hawn devices differenti li dawn jistgħu jinkrew, jiġifieri jekk ikun hawn xi ħadd li jixtieq jagħmel dan l-użu jiċempel, jiġi hawn u jigwidhom għax forsi inti tiġi Lara, forsi kellek f'moħħok li għandek bżonn device partikolari, OCR pereżempju biex jenqara xi ktieb. Imma fil-verità jindunaw kemm hawnhekk hawn devices differenti li jistgħu jgħinuhom. Jiġifieri dik is-sens ta' loss. Nistgħu nerġgħu. Xi ħaġa sempliċi bħal pereżempju għax ġietni idea f'moħħi sakemm qed nismak titkellem. Tisma' anzjani jgħidulek jiena ma noħroġ jew jiena nippreferi ma nagħmelx bib, ma nafx nużah il-mobile, ma daw l-affarijiet taf kif. Allura kultant naraw li l-limitazzjonijiet f'ħajjithom hija minħabba t-teknoloġija. U propju dan huwa x-xogħol fundamentali ta' din il-fondazzjoni tal-informazzjoni u teknoloġija u aċċessibilità. Li sempliċement forsi 10-12 lezzjoni kollox f'sens ta' komunità anki fil-kunsill lokali, il-persuna tiġi u daqshekk biddiltilha ħajjita darba l-dejjem. Ġifieri, reġgħet ħadet ħajja ġdida jisa. U l-indipendenza kemm sabiħa li forsi ma jridux kull darba jsaqsu għall-għajnuna. Jiena nara ħafna nies li anka jattendu għall-counseling li forsi għax kibru fl-età naħsbu li mhux se jkunu kapaċi. Imma dija mi vera xejn għax huma jekk ittihom lodda u tallimhom jitalmu. Isma' jiena dak kif ġitni idea u ħanajt il-Ġulja hawnhekk minnu fih. Għandna fejn nagħmlu podcast sħiħ fuq bereavement. Ġifri jekk taqblu nagħmlu programm ieħor u terġa' tiġi Franċeska. Ħandejjaqkom nerġa'. U nitkellmu ftit. Ġifri fuq dan is-suġġett għax huwa suġġett b'saħħtu ħafna. Ħafna. U m'hawnx riċerka biżejjed. M'hawnx riċerka. Inti ovvjament it-teżi tiegħek. Kollox. Però nixtieq illi niddedikaw programm sħiħ fuq bereavement, ġifieri għal benefiċċju ta' dawk li qed iseguna, spjegalna ftit erġa' bereavement x'inhu, ħalli jagħmlu appuntament magħna u jaraw il-podcast li jmiss dwar bereavement. Mela, sfortunatament kwelinkwa ħajja fil-ħajja tagħna minn eta żgħira sa kbar ħan esperjenzaw bereavement. Issa l-kelma bereavement hija kelma kbira, hija kelma vasta. Jista' jkollok telfa ta' xogħol, jista' jkollok telfa ta' separazzjoni. Inti taf li eżempju ammok u missierek kienu jgħixu flimkien, u ġara xi ħaġa u ma bawx flimkien. Mela hemmhekk diġà għandek different types of losses, telfa differenti. Ovvjament, mbagħad hemm is-suġġett li huwa l-qalbi ħafna meta sfortunatament tfal, adolescenti u anka nies aktar kbar jitilfu their loved ones. Din hija esperjenza personali li ngħaddejt minnha meta kont żgħira. Ta' 13-il sena kont lift il-papa tiegħi u realizzajt kemm il-ħajja kapaċi tikkrolla u dak iż-żmien nemmen li ma kienx għarfien biżżejjed fuq dan is-suġġett. Ġalek tistudja. Iva, Lara. U mbagħad meta sirt tallima tħalt fil-klassi għandi mħabba kbira l-istudenti, kont nirrealizza Lara li f'kull sena tista' tgħid ikollna studenta jew student li dawn ġarbu din it-telfa. Tista' tkun telfa li forsi u inti tgħidli qatt ma tkun pjanata. Għax fil-verità qatt ma tkun tixtieq forsi taf li l-papa tiegħek jew il-mama tiegħek morda ma jifilħux imma l-kelma li waslu fit-tmiem kemm jista' jkun tillemina tevita fil-vokabolarju tiegħek imma din nara kull sena. Realtà. U tħoss li dawn l-istudenti tilfu sens ta' belonging fil-klassi tagħhom jgħidulek jiena ma xippurtani bħalissa milli nitgħallem il-mezz meta mmur id-dar ħaniftaħ iċ-ċavetta u mhux se nsib il-mama hemmhekk. Jiġifieri għalhekk jiena nemmen ħafna li hawn bżonn narfin kbir, sfortunatament jiġri li għataw xorta tabu fuq dan is-suġġett kważi. Ħanagħmlu programm sħiħ fuq dan is-suġġett, dan huwa super interessanti u importanti ħafna. U nadattaw ovvjament u żgur għax inti jista' jkollok ukoll imwiet b'suwiċidju. Waħda mit-teżi, waħda mir-riċerka fuq hekk kienet li kelli student li dan ġarrab din it-telfa b'suwiċidju. Ovvjament l-emozzjonijiet hemm dik is-sens ta' imma għaliex. U għalhekk is-sens
ta' inti, ġifiri, l-ewwel bdejna nitkellmu Lara kemm importanti li fil-klassi qegħdin nagħlmu l-istudenti kollha u l-għalliema kif jużaw il-Braille, imma meta niġu eżempju nitkellmu fuq bereavement u fuq loss. Għandek persuni intervistajnijom, ħafna minnhom huma persuni li jaħdmu hawnhekk ukoll, illi matul ħajjithom kienu jaraw b'viżjoni vista normali u mbagħad wara ċertu żmien tilfu. Dik hija forma kbira tal-oss. Dawn nitkellem nagħmlu programm. Bil-qalb kollha Lara. Nagħmlu programm fuqhom. Nieħdu nota u niddedikaw iktar. Ħaniddedikaw mis-suġġest. Ħajkolli nerġa' nġibek. Ħajkollok terġa' tarani. Bi pjaċiri ma xi studente. Mela, ħan id-defjalek ftit, semmejt li misconceptions ximkien. Yes. Ximkien semmejtili. Meta qegħdin inħarsu lejn ħafna stereotipi fil-ħajja tagħna ta' kuljum, taħseb li hawn xi idejat li huma żbaljati relatati mal-abiltajiet tal-persuni li għandhom id-diżabilità? Din nara ħafna jien anka fil-ħajja tagħna li ngħaddu minna kuljum. Li għax ikollok persuna b'diżabilità, naħsbu li dawn m'għandhomx l-abiltajiet tagħhom jew m'għandhomx il-kapaċitajiet. Anka l-kelma fiha nfisha diżabilità. Diġà qed tneħħi l-abilità isek. Vera, verissimu. Jiena di iddejjaqni wkoll anka xi kollok anka fil-klassi trid pereżempju ngħinuh jagħmel kollox. Le, din li huma għandhom il-karattru tagħhom, għandhom l-idejat tagħhom u tiskanta dawn in-nies jaffaxxinaw Klara. L-abiltajiet li meta tihom għandhom iċ-ċans ikunu u l-opportunità li inti mhux tfajnihom ġobozza ma tarax. Dawn huma persuni bl-idejat tagħhom, bid-dwejjaq tagħhom. Però stenna ħankun naqra l-avukat tax-xitan issa. Ġifieri jekk għandek il-ġenituri, aħna taħt taf kif aħna fissati fuq it-tfal. Jekk għandek il-ġenituri, illi naturalment ir-rwol ta' ġenituru li jinkwieta u jara li kollox ikun ma tihomx tort tal il-ġenituri jitfgħu it-tfal tagħhom f'bozza. Hawnhekk iktar qiegħda nitkellem mill-aspett tal-edukazzjoni. Ġifieri li aħna, ovvjament jiena bħalissa Lara għandna tfal kważi l-istess seta. Ara jweġġa, wara ekku. Il-ħin kollu kieku nistgħu inqedu għam ġobozza. Vera, imma fil-verità kemm qegħdin nagħmluhom ġid. Ma tixtarhom iweġġaw, imma dawn jitalmu meta jesperjenzaw. Meta din jaraw ambjenti differenti. Ma kemm importanti li l-edukazzjoni taħdem fit mas-sistema li hemm id-dar. Ħafna. Din nenfasizza ħafna f'kull ħaġa li nagħmlu fil-ħajja u anke sa f'dan is-suġġett kollox irid isir b'mod kollettiv. Ir-riċerkaturi Lara li sfortunatament ħafna drabi jiġri li kulħadd jiġbed ħabel differenti. Mela għanna l-iskola, għanna rutina mod, morna d-dar, u għax dik ma mux għaxajt sew il-sistema. Imma fil-verità jiena nemmen ħafna li kollok nies mela poġġew bil-qeda fl-imkien, għan eżempju l-Franċeska ħanuża lili bħal eżempju li għanda bżonnijiet differenti kif aħna li l-Franċeska nistgħu ngħinuha tintegra aktar. Imma tintegra b'affarijiet differenti, ġifri aħna bdejna nsemmu l-odot li għaw l-aċċess li kollhom il-websites pereżempju, l-audios li jistgħu jisimgħu qed jiggwidawhom. Kemm aħna din niffaċilitaw il-ħajja tagħhom. Imma kemm hu iktar importanti li n-nies ta' madwarhom qegħdin jiġbdu l-istess ħabel. U okej, vera, aħna qegħdin ngħidu għax titfaħ ġobozza. Imma fil-verità, dawn jitalmu meta jiskopru, meta joħorġu fid-dinja, imma li meta joħorġu f'din id-dinja aħna din nagħmlu ilhom aċċessibbli. Ġifieri mhux għax jiena forsi nieqsa għandi forsi xi diffikultà, ġifieri l-ħajja tiegħi daqshekk ma tarax. Ma tarax, anzi nifukaw fuq l-abiltajiet u l-karattru kolorit li jkollok. Qed issemmi dawn l-għodod differenti u ħadha mill-għodda tista' tgħid insomma tul. Xi ħaġa ħelwa hija l-kodba jien daw jaffaxxinawni ħafna. Il-kodba li jagħmlu hawnhekk fita li jingħaqdu ma' awturi professjonali li anke dawk li jkunu lesti li jagħtu l-istejjer tagħhom ukoll Maltin.
biex naturalment il-ktib tagħhom ikun jista' isir Bl-użu tal-brejl. bit-traduzzjoni eżattament tal-brejl u barra minn hekk imbagħad jinvolvu 3D printing ukoll. Kemm huma importanti dawn l-affarijiet kollha meta taqadhom kollha flimkien, ġifieri għandek il-brejl, forma ta' ktieb, ġifieri mhux qegħdin naraw xi ħaġa li hija teknoloġika imma ktieb. Pereżempju jiena waħda minn dawk il-persuni li jekk naqra ktieb rid ktieb ħali. U għandek xi ħaġa tanġibli. Imma jekk ma nistax nara dan il-ktieb jien, xorta waħda żewġ metodi kif nista' naqra dan il-ktieb, ġifieri permezz tal-brejl jew inkella permezz tal-OCR, ġifieri dak l-apparat li anke rajna proprju f'din il-poddata illi jaqralek il-ktieb però barra minn hekk l-istampi li hemm l-involviment ta' 3D printing illi rajna l-istampi wkoll tactile, tħoss il-materjal differenti kollox. Lara, da bħal meta aħna naqraw ktieb u ma jkunx fih stampi u inti moħħok tibda timmaġina x'jista' jiġri kif tidher dik il-persuna forsi. Il-fat li għandek dan it-3D, ġifieri meta din ngħidu 3D, nista' nerġa' nuża l-eżempju. Nerġa' nqabbadkom il-ġuħ. Modella. Il-Berger. Tajjeb hekk, law. Mela, il-fat li huma qegħdin jaqraw mela hemm l-użu tal-brejl u hemm l-istampi. Issa, għandek it-3D, mela huma iħossu, qed jimmaġinaw. Eżatt. L-istorja tiħodhom f'postijiet differenti. Anka l-ewwel bdejt nara l-kodba ta' 3D, affaxxinajt ruħi. Ġifieri. Ġibilna wieħed Ġulja. Tal-ġen, ġifieri. Rida tiġġib ktieb Franċeska diġà telaw lex bajna ħafna nużawhom, dawn ħafna narawhom għal-min qed jagħlana l-ewwel darba. L-ewwel nett u anke ħanerġa' nieħdok lura fil-klassi. Inti mela tnużaw dawn il-kodba, il-ġmiel ta' kodba, inti jista' Inti taqbel illi fl-iskejjel hawnhekk. Għax inti jista' jkollok tfal. Għandu jkollna. Yes, Lara, jista' jkollok tfal li għandhom abiltajiet ta' skola differenti. U fil-librerija tal-iskej, isma' libreriji hawnhekk, jekk tridu ġibu jekk tridu ġifieri ċemplulna u taraw fejn tistgħu forsi tmorru tikru. Ara xi ġmiel Lara. Grazzi Ġulja. Ara xi ġmiel. Mela huma jistgħu ara għandek il-brejl, għandek jistgħu jħossu qed jaraw, qed jgħidu mela il-mikrofonu. Skużani. Titmexxi miegħek hawnhekk. Nibda mmexxi. Ara, pereżempju, kif rajna fi programmi oħrajn ukoll, mhux neċessarjament għalliem għandha bżonn titgħallem il-brejl. Ħankunu ċari. Ġifieri għax hawnhekk kelma ħadd ispjegalek. Kelma hawnhekk. So, forsi biex nagħmel naqra appell għall-għalliema li jekk ġihom student frisk u x'waħda din qegħdin nippanikjaw il għaliex m'għandniex il-brejl, kodba bħal dawn jekk tagħmlu kuntatt ma' fita ħajkollok aċċess għall-brejl din in-naħa. Kelma b'kelma tispjega, ġifieri jekk fejn weħel l-istudent taf eżatt il-kelma fejn qiegħda, right? Fejn jinqara hawnhekk ħataqra hawnhekk u barra minn hekk għandek il-3D printing permezz ta' tessuti differenti. Xi ġmiel. Qegħdin naraw ukoll u nħossu l-istejjer relatati ma' dak li jkun qiegħed jingħad fl-istorja. Lara, dawn il-kodba anke jistgħu jintużaw minn tfal fil-klassi li jkollhom diffikultajiet li jaqraw. Għal-fatt li huma qegħdin jaraw it-3D, qegħdin iħossu u tactile u għandek is-sens li kulħadd huwa involut. Eżattament. Semmejna l-għodot ukoll. Kif taffettwa il-ħajja mentali, forsi bħala terapista biex niddevjaw ftit fuq suġġett differenti. Bħala terapista, kif taffettwa l-ħajja mentali meta inti qed tuża dawn l-għodot differenti fuq oqsma differenti illi għandhom fita x'joffru hawnhekk? Lara, ara ġdid tkun qed tagħmel inti, mela inti immaġina għandek diffikultà u tibda taqta' qalbek minn kollox, imma meta taf li hawn dawn l-għodda li ħajjiffaċilitaw aktar il-ħajja tiegħek. Inti ħaterġa' tibni
L-indipendenza u għawek ħankellmek ukoll rigward is-self-esteem. L-isfortunatament tamalgama tmur hand in hand mad-diffikultajiet li nistgħu nesperjenzaw tas-saħħa mentali. Mela jekk inti għandek persuna b'diffikultà u qiegħda tħossha limitata x'tista' tagħmel, ovvjament din ħataffettwala kemm temmen fiha nnifisha, kemm tħossha involuta fis-soċjetà, kemm anka fil-familja tagħha stess jista' jkun tibda tgħid imma jiena m'iniex inħossni komda mal-familja jista' jagħti il-każ. Imma b'dawn l-għodda ara ġdid ħankunu qegħdin nagħmlu u anka nerġgħu insaħħu, nerġgħu ngħinuhom jibnu is-self-esteem, il-kelma self-esteem bħal-kelma bereavement ħanerġa' naqbad magħha. Huma kliem li nużawhom bla doċċi kultant. Imma meta rridu npoġġu bil-qiegħda u naraw verament is-self-esteem u l-diffikultajiet kif aħna nistgħu ngħinuhom. Jekk inti għandek l-għodda u l-fita, il-devices, l-għodda li hija inkredibbli kemm nistgħu niffaċilitaw il-ħajja ta' dak li jkun, huma ħerġgħu iħossuhom parti minn xi ħaġa that they belong, ġifieri anke l-fatt jiena persuna indipendenti ħafna, imma dawn għandhom l-għodda li ħatejnhom jinvolvu ruħhom fis-soċjetà mingħajr ma jridu joqogħdu jsaqsu. L-ewwel bdejna nitkellmu eżempju fuq l-OCR, l-użu li qed taqralhom ittra pereżempju, li inti mhux bil-fors trid tgħid il-ċikka jew il-peppa li rċivejt ittra, mela din inti taffettwalek is-self-esteem da forsi bħal xi ħadd li ġibek dipendenti fuq ħaddieħor. Eżatt, jew forsi ma jkollux l-abilità li jaf jaqra pereżempju. Imminti l-fatt li rċivejt ittra xi ħaġa personali. Rajta ġifieri bl-użu tal-għodda, inti taf kelma b'kelma x'intqal mingħajr ma kellek għalfejn tgħid il-loħtok il-ħuk. Ġifieri hemmhekk qegħdin nerġgħu niċċelebraw l-indipendenza ta' din il-persuna. U hemmhekk fejn is-self-esteem sfortunatament id-depressjoni u il-mart mentali dejjem ikompli jiżdied. Minħabba limitazzjonijiet. Minħabba limitazzjonijiet li hawn. U għaliex xi kultant il-tabu li għada dejjem timxi magħna li għalhekk dejjem issa hekk nalloka kemm importanti li jekk qed inħossuna imdejqin għal kull raġuni nitkellmu. Ġifieri din mhix xi ħaġa li nżomm, ovvjament fita hija differenti, imma kollox imur jamalgama flimkien. Ekku. Jitfit Lara, fil-ħajja kollox jimxi jitfit. Qed insemmu l-għodot u l-fatt li hemm il-kiri tal-għodot ukoll. Kemm importanti imma li ninvolvu l-familjari. Ħafna. Dawn nerġgħu kif dejna nitkellmu fuq l-iskejjel pereżempju. Jiena nemmen li rridu nimxu jitfit. Ġifieri meta jistgħu jiġu hawnhekk fil-kumdità tagħhom jaraw l-għodda differenti l-għodot li hawn, jiġu l-familji, l-membri tagħhom ukoll. Ġifieri ninvolvu lil xulxin. U hemmhekk fejn tikber is-sens ta' komunità. Jiena nifhem inti minn xi għaddejja. Forsi persuni jażlu jżommu kollox ġo fihom. Imma meta jafu li hawn dawn is-servizzi, jafu li int minx waħdek, il-qalb li jagħmlu jħossuhom parti minn xi ħaġa. Fuq livell ta' terapeutika, fuq livell terapeutiku u saħħa mentali. Intqajna u għandna ħafna persuni wkoll illi kollhom nuqqas tad-dawl mat-twelid. U qegħdin nifokaw ħafna fuq l-abiltajiet tal-persuna, imma forsi qegħdin impoġġu ftit fil-ġemp il-ġenituri. Illi forsi f'sens ieħor għandhom ukoll il-bereavement illi twildet it-tarbija jirrealizzaw wara ċertu żmien illi l-persuna it-tarbija mhijiex qiegħda tara kif hija mistennija. U nixtieq illi nittepjaw ftit fuq għadi illa għaliex importanti ħafna nitkellmu fuq l-abiltajiet, però nixtieq illi ovvjament noħorġu ftit il-barra illa għaliex ftit ilu qed nintervista hawnhekk u qed nifukaw ħafna fuq counseling, imma qegħdin nifukaw fuq il-ġenituri għat li aħna l-ħin kollu li terapija hija importanti ħafna. Għajdilna ftit dwar sitwazzjoni hekk, pereżempju. Mela jekk inti aħna t-tnej ġenituri Lara nafu li d-9 xhur ta' tqala kemm huma sbieħ imma fl-istess ħin
taqtih il-qalb hekk x'ħajjiġri kif ħatkun il-baby li kollox ħajkun sew. U sfortunatament jiġri li ikollna każijiet fejn jista' jkun hemm forsi tfal li jitwildu b'nuqqas babiltajiet li ħajaraw. Jew forsi ftit żmien wara, irrelevanti. Mela għandek dawn il-ġenituri għadhom kemm saru ġenituri friski pereżempju, jista' jkun it-tieni wild, mejja nifukaw mela dawn diġà għandhom bidla kbira fil-ħajja tagħhom li saru ġenituri. Ġifieri tkun preparata kemm int preparata qatt ma tkun preparata biżejjed u fl-istess ħin qegħdin jaffaċċjaw mis-se nsemmija problema qed jaffaċċjaw xi ħaġa ġdida fil-ħajja tagħhom li jridu jitalmu kif ħajjgħixu bihom, ħajjgħixu biha huma wkoll. Jiġifieri huma qed jgħaddu minn turbulenza minn dwejja wkoll sakemm jaċċettaw din is-sitwazzjoni li qegħdin iġarbu flimkien. U sfortunatament jista' jiġri li anke l-koppja bejniethom ikun hemm il-konflitti jekk ma jimxux jitfit. Jiġifieri hawnhekk fejn ħanenfasizza l-importanza tal-counseling li jkollok persuna li timxi il-miegħek il-mixja kemm importanti li u mhux għax nibdew inħossuna aħjar taf kif inti jkollok bħal gwida miegħek biex tgħinek anke taċċetta xi ħadd jiġbidlek l-attenzjoni fejn qed tonqos. Inti jkollok xokk, Lara, għandek xokk sakemm tadatta l-kemm aħna l-ġenituri supereroj. Ġifieri dejjem naraw kif l-ulittana ħanajnuhom kemm jista' jkun ħanerġa' nuża li nqedhom ġo bozza. Imma kemm jista' jkun naraw li dawn ma jkun jonqoshom xejn. U nemmen kemm il-ġenituri jadattaw, kapaċi jadattaw. Il-kwiet jiġi fi stadji differenti, ġi aħna kultant bħala ġenituri narana nevvintaw l-inkwiet ukoll sewwa. Imma jekk pereżempju dijanjosi, all right, aċċettajnija, moving forward, is-sessem. Dijanjosi nafu x'inhuma l-affarijiet li rridu nbidlu u forsi pereżempju rajna l-Independent Living Hub. Pereżempju, kemm importanti li jagħmlu kuntatt magħna hawnhekk bħala fondazzjoni tal-Fita anke minn stadji bikrin. Ħafna. Mela, twildet tarbija, forma ta' diżabilità jew inkella kull ħaġa oħra. Mela, ġew hawnhekk raw pereżempju il-kamra qegħdin nissettjaw id-dar bil-brejl, kullimkien nagħmlu l-brejl minn eta żgħira. Kellna ġenituri pereżempju hawnhekk, Marilena nsellmilha minn hawnhekk waħda minnhom illi tagħti spinta kbira anke fil-Fita. Illi minn eta żgħira kienet tivvinta dan il-lob partikolari li talmet minn fuq YouTube by the way. Tactile ħafna u d-dar għamlita kollha bil-brejl kollha safe. Kal-friċ. Yes. Il-mod ta' minn fejn tgħaddi minn kamra l-oħra pereżempju, id-dar super organizzata u qed tagħmel ħafna ġid f'ħafna familji oħrajn li jkollna hawnhekk. Ġifieri l-element ta' li acceptance ta' li aċċettajt u issa ħanimxi l qudiem forward. Però jibqa' l-element ukoll soċjali, l-element tas-soċjetà. Mela jiena bħala ġenitur, jew ġenituri kollha li konna jinkwetaw illi irrid tkun hemm inklużjoni l-iskola. Mela, billi nażel f'liema skola ħammur. Fejn semmur. Fejn l-allima, it-tfal tal-madwar. Ma dawn mhux kollha parti minn din l-issue, ġifieri bħala counselor inħarsu lejha din ħaġa bħala problema globali. Lara, il-biża ħatibqa' dejjem. Ġifieri il-biża ta' kull ġenitur x'ħaj jiġri minn ġifieri għalhekk l-importanza ta' daw il-ħabs. Kemm qegħdin jagħmlu ġid il-ħab li inti għandek moħħok mistrieħ li l-tfal tiegħek huma parti minn grupp. Inti kemm tieħu pjaċir li l-tfal tiegħek iħossuhom maħbubin. Mhux hekk. Parti minn xi ħaġa li qegħdin jifirħu qed jirrakkuntawlek ma pa ta' xi xaqta x'għamilna llum. Min eta bikrija dan għandu jkun il-każ. U għalhekk nerġa' nenfasizza li l-iskejjel irridu nimġbru ħabel wieħed u naraw dawn il-bżonnijiet kif nistgħu. Mhux il-ġenituri biss ta' ġifieri carers, ġifieri skont fejn jitwildu, skont fejn jiġu ma' min qed jgħixu. Aħna hekk qegħdin nitkellmu fuq il-primary caregiver, Lara. Eżatt. Ġifieri dini għandha tkun xi ħaġa importanti minn età bikrija biex is-solitudni hija kelma diffiċli jalla ħadd ma jesperjenza.
Għaliex imbagħad is-solitudni kapaċi ġib problemi li xi kultant kapaċi jkunu irreparabbli. Irreparabbli għal fatt li taffettwa Terapija, is-self-esteem. jek tibda bit-terapija. It-terapija ħatajn, ovvjament, minti tkun għamil żmien perjodu dejjem waħdek, Klara. Imma għaw din ma nafx, l-idea illi għaxek imurant terapista mela jena week, per eżempju. Din Tarawa? jew hawn min jaħbija. Jaħbi li murat terapija. Jaħbija x'jgħidu dinja tabu wara ma titkellimx fuq Taħseb din li għada l-istigma. tabu l-lum il-ġurnata? Għada Lara. Il-laħwa. Aħna nagħmluha li m'għadix u kemm hawn mental health awareness, imma Assi. fil-verità jiena nisma' min jgħidlek u xi tmur tagħmel għand il-counselor, il-problema inti tittaffaċċja. Ovvjament inti tittamel l-almu tiegħek, imma meta jkollok persuna li ħadd igwidak u forsi tgħinek tara l-perspettiva mill-lenti differenti, ara ġdid tkun qed tagħmel. U din sfortunatament, ġifieri għalhekk nerġa' nenfasizza l-importanza li jkollok anke l-iskejjel għaliex le ħabs fuq il-well-being, kif anka tfal nistgħu ninvolvu lil kulħadd. U taqbad ma' suġġetti varji imma li huma neċessarji fil-ħajja ta' kuljum. Ekku. Ġifieri friendships, l-użu tat-teknoloġija, is-solitudni, u llum jeżistu għodda anka fl-iskejjel kodba li jitrattaw dawn is-suġġetti, anka fuq bereavement, jeżistu kodba li huma audiobooks li trid. Semmili, daqs kemm hawn affarijiet. X'ikun il-messaġġ tiegħek u kelli nistaqsik pereżempju dawk il-persuni li qed insegwuna u jaħsbu li d-diżabilità hija limitazzjoni. Kif tkellimhom? Ejja nieħdu l-irwol ta' terapista u klijenta li ġejt għandek u jiena qed nara limitazzjoni fid-diżabilità. Kif tiddilja magħha inti bħala counselor? L-ewwel net l-acceptance li inti taċċetta li għandek diffikultà fil-ħajja tiegħek. Imma li taf li pass wara pass inti tista' ssib is-sabiħ fil-ħajja tiegħek. Tajlillallu kemm tinstema' klixej u kemm fil-verità tpenġi stampa li hija perfetta. Imma rridu nimxu pass ma' dik il-persuna, rridu npoġġu bil-qiegħda nisimgħu id-diffikultajiet li għandha, imma ngħinuha issib is-sabiħ fil-ħajja tagħha. Dejjem ikollna nies li ma jistgħux jaċċettawha, ġifieri li inti wasalt fl-istadju li aċċettajt diffikultà, dak huwa pass kbir. Imma li tiġi f'punt fil-ħajja tiegħek li bdejt tiċċelebra l-abiltajiet l-oħra li għandek. Idum dal-proċess? Mhux kull persuna hija l-istess, ovvjament tiddependi skont l-individwu, imma irridu nimxu l-mixja magħha Hemm xi totali. tip ta' prattika li persuna jista' jagħmel pereżempju wara li jiġi għand il-counselor rid jagħmel xi ħaġa bħala homework biex jaħdem fuqha di. Nerġgħu nenfasizza Lara l-persuna jista' jkun forsi il-mindfulness li inti timmedita hija xi ħaġa li taħdem għalik. Jiena jekk tagħmilha lili mhux se taħdem żgur. Laqqas xejn. Imma mbagħad forsi jkollok. Għamiltu jiena l-kors tal-mindfulness. Kieku tkellem li ġifieri nirrakkomanda ħafna. Jiena kont nitfil kamera fil-kors meta kien ikun. Veru. Imma dik Kulħadd differenti. jiena forsi taħdem miegħi aktar il-person-centered approach li tkun iktar kif qegħdin aħna din nitkellmu immem l-empatija. L-empatija ġifieri u li qed qawwili qalbi li jisma' il-ħajja ħadd tkompli ejja nsibu s-sabiħ flimkien u niffukaw fuq l-abiltajiet li għandek. Din hija s-sabiħ tat-terapija wkoll u tal-counseling li inti taqbad spunti fil-ħajja tiegħek jista' jkun tkun għaddejja minn żmien ħażin u mhux neċessarjament imur għand il-counselor għax għaddejja minn żmien ħażin. Aħna nitkellmu fuq dak li jsejjaħ maintenance. Li inti forsi darba f'xahar, darba kull xahrejn mort u qed terġa' tagħti dik il-fjamma li tkun jiena di ħansemmilek inti ma tistax tagħti minn flix tkun vojt. Din namluha ħafna li għandek tazza dejjem tfarra u inti mbagħad x'ħajjiġri minnek. Inti tittieħu ħsieb is-saħħa tiegħek
biex inti tkun tista' tgħin il-ħaddieħor. Aħna qed isirilna l-ħin Fran u verqed Uf, nħobbx diġà? nkellmek, però ħanaddilek għall-aħħar mistoqsija qabel ma nerġgħu niltaqgħu f'poddata oħra. Diġà konfermata issa Lara di. Għax għamilna like contact jiena u Julia u tem. Però rajtek xi ħaġa li ammirajt ħafna fik hija li llum ximpoġġina bil-qiegħda bdejt issemmi ħafna sistema edukattiva, sistema soċjali, postijiet pubbliċi fejn għandhom isiru ħafna changes kemm jista' jkun biex dejjem niffaċilitaw il-ħajja ta' dak li jkun. Però kif tista' l-komunità Maltija u Awċija tagħna jgħinu sabiex permezz tal-użu tal-informazzjoni u t-teknoloġija nistgħu niffaċilitaw il-ħajja ta' kulħadd. Kif taħseb x'inhu s-sigriet? Bħala terapista, bħala counselor. L-ewwel net li mistoqsija interessanti ħafna Lara di. L-ewwel net li ninvolvuhom fil-ħajja tagħna u kif qegħdin ngħidu nħalluhom ikunu indipendenti. Ġifieri mhux għax naraw il xi ħadd li nieqes mid-dawl irridu awtomatikament ngħinuh. Le, mhux il-każ. Irridu inħalluh juża l-għodot li hawn, pereżempju, biex iħossu indipendenti. U xi kultant Lara da tiġri fil-ħajja tagħna ta' kuljum, inti ma jkollok bżonn ħafna kliem, ħafna għajjat, inti fil-verità jkollok bżonn spalla ta' individwu li inti tista' sserraħ fuqha u komunità li tifmek. Bl-empatija, bl-imħabba, bir-rispett u li tgħinek tkun int minn bil-karattru sabiħ tiegħek, bid-diffikultajiet tiegħek, għaliex wara kollox kulħadd għandu l-abiltajiet tiegħu, imma kulħadd għandu il-limitazzjonijiet b'xi mod jew ieħor fil-ħajja ta' kuljum. Allura meta naslu f'dak il-punt inkunu tassew qegħdin niċċelebraw id-diversità u l-inklużjoni f'din is-soċjetà. Rajta kemm weġbitni sabiħa li għadin mistoqsija. Proset, hej. Franċeska, vera ħadd pjaċir f'din il-poddata tal-lum. Iddiskutejna ħafna affarijiet. Provajna nsemmu wkoll anki s-servizzi kollha li toffri Fita. Id-darba li jmiss meta nerġgħu niltaqgħu darb'oħra nixtieq li nitkellmu ħafna iktar fuq bereavement. Illa li huwa suġġett li kif qed inti dak li jkun naħseb jiddejja jitkellem fuq jew jillimita. Ma hu bżonn narfin. Jew forsi qajjem ċertu affarijiet ukoll li qabdu ħidwejja allura ma jitkellimx fuqha. Ekku. Naħseb illi il-ġit li qiegħda tagħmel din il-poddata ta' ħadd ħliefek u għalhekk dan huwa t-tagline ta' Fita. Ħadd ħliefek. Services for nobody but you. Ejja niffokaw iktar fuq ħadd imma ħliefek. Kemm sabiħa. Il għaliex nagħtu ħafna enerġija ix-xogħol importanti. L-affarijiet tagħna jenna forsi l-hobbies, ġieli l-hobbies jeħdulna ħajjitna, il-passatempi. Imma inti għawġi hawnhekk. Qegħdin sinkronizzati flimkien qed taħseb fik innifsek. Ekku. Thank you, Francesca. Nirringrazzjak tal-istedina, Lara. Ħadna pjaċir immens bħal kull podcast ieħor. Grazzi Wayne, grazzi Julia, grazzi t-tim multidisciplinarju ta' nies verament ħelwin, album tajba li ħadmu hawnhekk fil-Fita. U grazzi lilkom illi qegħdin issegwu podcast wara oħra ġieli jgħiduli għamiltu podcast fuq hekk ħanidħol infittixa ħanara l-podcast l-oħra. Grazzi. Ibqgħu għamlu kuntatti magħna u bqgħu għamlu kuntatt ma' Fita, naturalment li servizzi hawnhekk matul iż-żminijiet dejjem iżidu qed jagħmlu ħafna ġid fil-ħajja ta' kulħadd. Nsemmilkom. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.